Ser issegwu edizzjoni ta' Kellimni, il-podcast ta' gwida li hu miġjub lilkom minn Mercedes-Benz Malta, La Molizana, Amrita Foot Care and Wellness Center. La Molizana, bringing restaurant quality food to your home. Angie. Hello, Mel. Hello, grazie tal-li ġejt. Edha naqra ċitata, vera. Iva. Inna nafu ħafna lil xulxin, pero naħseb asqat ma kellna ċans li npoġġu bil-qeda u vera. Għax normalment dejjem nitkellmu fuq xogħol ma' Doffi. U dejjem niltaqgħu Mhux tajba din. tagħmel u jiena vera ħafna ħadd pjaċir nitkellem miegħek għax issir taf dik il-persuna. Ekku, issir taf affarijiet u jiena fil-fatt il-ġimgħa ċempiltlek u batlek messaġġ għax l-ewwel ħaġa li nixtieq nitkellem fuqha miegħek. Kieku taf tagħmilt neħepi f'dak il-messaġġ. Vera. Ħafna. Għax mela, ħanispjegaw. Se nispjegaw. Jiena l-ewwel ħaġa li kellimtek lilek fuq missjow. Nafu kemm xi ħaġa l-qalbek. Mbagħad nitkellmu fuq il-messaġġ tiegħi. Kif bdiet l-istorja tiegħek? Kif Prattikament ħanibdew milli ngħidu li missju hija NGO li qiegħda f'Malta wkoll, immexxija mill-Vatikan hemm over 150 places fid-dinja illi għandhom uffiċċji li huma tal-missju. Però kollox irid jgħaddi mill-Vatikan. U ovvjament xogħol il-missju huwa li jgħinu komunitajiet barra minn Malta u jekk hemm bżonn anke Malta illi jkunu tengod Malta m'għandniex dik id-batija estrema għal-ħares niġu dik id-batija. U huma jgħinu biex jagħmlu proġetti eċċetera. Niftakar missja kienu jagħmlu programm jismu l-proġett u dak iż-żmien kienu jieħdu ħsiebu mal-missja Danusan u kienu ċempluli biex nitla l-Etjopja. Inkun parti mill-proġett kienu ħajibnu farm. Issa ibda biex jiena qatt ma bnejt xejn f'ħajti minix kapaċi. Dawk id-dwiefer mort? Le, imma tafx nagħmilhom minn dwiefer meta mmur missjoni di vera. Nagħmilhom kollha kuluri differenti. Għax it-tfal vera jieħdu pjaċir. Kulħadd jarhom hekk, allura nagħmilhom hekk. U jiena vera dejjem xtaqt nimur missjoni, imma nserta li kienu tilajn l-Etjopja u vera ma stajtx għax kelli l-filming. U għattillam kelli ngħid le, għax kelli l-filming bukjat u vera kien id-dispjaċini għat-tlift l-opportunità ta' ħajti. Jew ma nafx tkun stillali kis-sena ta' wara ċempiluli Danusanu Robert minn missju għaluli isma' neġa' lajn iż-Zambja. U ċempluli ħafna qabel. Għaluli qed ngħidulek minn ħafna qabel biex tipjana il-filming tiegħek u ovvjament mill-ewwel attiva. U attiva beħsieb illi ħanamel xi ħaġa l-ħaddieħor. Tal-darba nagħmel xi ħaġa għal ħaddieħor. Insomma bdejna u hemm raġuni għal fejn tgħidili di. Jan proġett bdejna naħdmu minn Malta nagħmlu affarijiet li niġbru l-flus u ġbarna minn Malta konna diġà ġbarna 25,000 ħdimna konna tim tajjeb ħafna u tlajna hemmhekk. Il-mument naħseb wara 24 hours jien bil-ħsieb li tiela biex nagħmel xi ħaġa għal ħaddieħor irrealizzajt li ma doffi naħseb li qed nagħmel għalija. Għaliex spjeganna il-ferħ li ħassejt minkejja id-batija li nqatt ma kont rajt f'ħajti dik it-tip ta' batija. Imma l-apprezzament li kelli li il-ħajja, il-mod ta' kif jien bdejt inħossni li qed ninbidel, bdejt inħossni li ma nistax nibqa' jien bħal kulħadd tawija normali toħodniex ħażin, imma aħna persuni dejjem irridu iktar. Ġifieri jekk għandek flet trid dar, jekk għandek dar trid villa, jekk għandek villa titmention. Taf kif? Never enough. Dik bdejt ngħid ma tix importanti għalija. Tallimt ngħix għal dak li għandi bżonn, mhux għal dak li rrid, u nkun kuntenta ħafna b'dak li għandi bżonn u napprezza dak li għandi bżonn li għandi
Għax jiena li għandi fejn noqgħod, li għandi l-ilma, li għandi familja vera sabiħa. Għandek l-ikel, hemm bżonn. dawl. Ekku, imma hemm bżonn li jien ikolli l-isbaħ villa bl-isbaħ pool, m'hemmx bżonn. Issa biex niftehmu jekk xi ħadd jgħidini villa bl-isbaħ pool. Noħodha. Imma m'għadniex lejm tiegħi tkun dik. Imbdilt ħafna. Il-prinċipji tiegħek imbidlu. U koll. Forsi anki tgergir. Mux tgergir għax ġifieri inti tgerger, imma xi kultant nintilfu f'affarijiet żgħar, nintilfu f'ħajjitna. Ġrat li, ħanajdek, it-tieni darba li mort l-Indja. U kelli dal-moment fejn fil-programm kont qed nagħmel taflak li kien ħireġ fis-sajf waqt li jien kont qeda l-Indja, kien hemm żball. U kien hemm żball ta' grafika li sar wara li aħna ffilmjajna. Nagħmlu mod inti kont kellek tirbaħ laptop, per eżempju, u minflok kien hemm li irbaħt voucher ta' laptop, xi ħaġa ċuċata kienet. U l-ammont ta' nies ta' tgergir li kien hemm kien inkredibbli. U bdejt ngħid, oh my God, di daqshekk importanti di ġi xorta ħadet l-laptop tipo. Di biċċa grafika li m'għamlix differenza ta' xejn. Ma stajtx nemmen li ingergru fuq affarijiet tant huma bla sens. Meta jien qiegħda ma' dan nies li m'għandhomx jieklu, m'għandhomx jixorbu, it-tfal ma jafux se jlibsuhom. And yet they are happy. Umbat aħna ingergru x'ħarġet grafika ħażina. Sajtx nemmen għal-ħaġa ġifieri. Ara ħanajdlek xi kultant, anke jien ansib ruħi xi kultant f'ċirku fejn, pereżempju, xari ma jridx iqodli u nagħmel in-nervi u dak il-ħin l-iktar ħaġa importanti, mhux qed ngħidlek li ma jiġrux dawn l-affarijiet, għax dawn l-affarijiet ħajjiġru, imma dak il-ħin isni ngħid mel. Jien isek innemmen, ma jafux xinu jiena vera nixtieq titla l-missjoni di diġà tiegħek għax jiena nemmen li inti diġà għandek qalbek tanti kbira illi l-missjoni tibdillek daw l-affarijiet żgħar. Vera. Ġifieri ħa ngħidlek ċuċata. Vera. Inni ma nisbaħ xarri xi tliet ġimgħat għandi abjad li ma nafx kemm. Fil-normal tiegħi meta inti ċempilti għat li hija għada, għad kont ngħidlek ma tarax. Madni xek, mux għawni bxari għabjatu. Imma jekk inti kellek bżon pjaċiri li jena niġda. Najdlek grazzi. You know, madnix, ma kellix ċansu mun naħna full make-up, ma importax. Tidra, ma tantx tibqa materjali jisek, ma nafx. Hija sabiħa ħafna u vera nixtieq. U jien naħseb li vera tkun tajba lija, bis-serjetà. U fil-fatt inti għatli kiku jiena I am in power. Ta' d-liġi, xini l-liġi? Vera, kiku jena nkun fil-gvern li minix se nkun, imma kiku jena nkun fil-gvern d-liġi li kull teenager sal-età ta' jenajdu 20 imur għal-ġviri il-pajis għandu jħallaslu biex jagħmel missjoni. Għax nemmen il-żazax tagħna jekk jagħmluha din japprezzaw ħafna iktar li għandhom. U għandna naqra problema lack of appreciation. Il-problema mhix iżgħar, il-problema hija minn dejjem. Anke fl-età tiegħi ma konniex napprezzaw biżejjed. Jiġifieri illum ngħidu, uaj maħna konna nilagħbu barra u vera konna neħdu pjaċir. Iva vera konna nagħmluha, imma llum fejn tidhom jilagħbu barra. Fimt, u aħna meta konna nilagħbu barra, xorta xtaqna li konna affarijiet li jiswew il-flus. Jiġifieri minn dejjem tkun hekk. Titgħallem tapprezza mhix ħaġa faċli. Mhix ħaġa faċli. Iż-Zambja apprezzajt ħafna. Fil-bidu għatlek kemm tajtni pjaċir, kien l-isbaħ messaġġ li rċevejt minn għandek din il-ġimgħa li kien ħanikxfek importanti. Li kien li wara li konna din nitkellmu orejtek jiena għandi tifel adottat. Fatt nixtieq tajt l-istorja sa. Da tifel mhux adottat li ħanġibu Malta, imma nieħodlu ħsieb l-edukazzjoni u li għandu bżonn. U orejtek ir-ritratt tiegħek and you fell in love u inti issa tisponsorjaw tadotta tifel inti wkoll. I mean, wow, tajtu ħajja taf kif. Tajt ħajja lil tifel li ma kellu xejn. Imma spirajt li inti. U jalla nispiraw ħafna nies. U l-isti fil-fatt għalhekk jiena nixtieqek tajt l-istejjer u kemm ħanħallas? 150 euro fis-sena. Li għal forsi nemmen li għal ħafna nies 150 euro huma ħafna. Jekk tista' fis-sena, jekk tista' tibdel il-ħajja ta' 12 euro fix-xahar. Inkredibbli dil-ħaġa, inkredibbli dil-ħaġa. Jiena noqgħod lura minn ħaġa oħra. Meta naf li għandi tifel li timur
jitgħallem immaġna, timur għandu xiekol, kollox hu. Jiena meta kont Għajdina fuq l-ewwel darba li mort u l-iżball li għamilt. Għamilt żball enormi illi tallimt minnu. L-iżball kien li inti tiġi attached. U sfortunatament il-missjoni meta tmur għal ftit żmien titgħallem ħafna li ma tiġix attached għax inti ħatitlaq. Inti mhux se tibqa' magħhom. Inti minn tista' tibdel id-dinja. Ġek jien mort iż-Zambja, jien mhux se nibdel iż-Zambja, imma ħanibdel forsi persuna waħda. Jew tnejn, jew komunità. U kont hemmhekk u konna din nibnu skola, vera, ġifieri bidejna ġifieri kelli nitgħallem kif tibni l-mod tagħhom, bl-affarijiet tagħhom, kienet esperjenza li indimentikabli mela jiena qatt tagħmel xi ħaġa f'ħajti. Don't get me wrong, ta' mhux se nibni skola Malta u mhux se nibni skola mkien, imma tgħin. Iva. U kien hemm dat tifel partikolari jismu Blessing, and I fell in love with him. I mean dat tifel, minn xin kont nasal hemmhekk bil-van fis-7 ta' filgħodu jiġri għannaqni jżomni dejja. We were in love, fis-sens ta' motherly love. U kien hemm oħra miegħi Stephanie li wkoll vera kien iħobba u konna vera nħobbu il dat tifel. U inti tagħmel 15 kuljum miegħu. Niftakar darba tajtu pakkett tal-ħelu. U kien hemm ħafna tfal, għattim se jservini dal-pakkett u għajatlu għadotlu kam. U tajtulu bil-moħbi. Ma doffi mar fuq it-tfal l-oħra u qasam mamma kulħadd. Għax hekk jagħmlu hi. Xi ġmiel. U l-aħħar image li għandi hija l-aħħar ġurnata li aħna tlaqna mill-iskola u nafu li ġejn lura Malta u jien kont fuq wara tal-van kien hemm ħġiġa u dat tifel tant beda jibki u tant beda jiġru jgħidilna baj li għandi dil-image tiegħu ta' li baqat li ġo moħħi. U insomma ġejt lura u ma stajtx noqgħod kuljum Blessing tiela u Blessing li jżolu min jaf x'inhu jagħmel u min jaf hekk u min jaf. Għax ovvjament ġejt attached, ħaġa li m'għandekx tagħmel. U insomma kellimt il-Missja, kellimt il-Robert minn Missja għatlu smat li jena irrit naddottaħ, meta ngħidu naddottaħ ma nġibuħx Malta, nużaw il-kelma. Sponsor, imma tant jiġi tiegħek li jisak addottajtu. U rranġajna biex li kollu bżonn għall-iskola, għandu bżonn il-familja nibatlu l-flus. Jien minix senjura ta' amma dawn għandhom bżonn ħafna flus, taf kif. Ftit flus minna ħatana takes them a long way. And everything was okay. Xi 6 xhur wara kont qiegħda niffilmja Ċipru u nirċievi message minant il-fader tal-komunità. Għalli Angie għalli I have very bad news. Għatlu, bad news, għatlu x'ġara jien. Għalli mid Blessing u jien kif għalli mid Blessing. Bej ma rridx nemmen. Bej bdejt ngħid forsi mhux hu. Bej ta' nirabja ta' biex miet bil-ġuħ jekk jien għatlek u bat, għatlu, first of all, għatlu, how sure are you? Għalli, no, I'm sure it's Blessing, Angie, għalli, for sure it's him. Għatlu, biex miet? Għalli, laqtitu sajjetta, għatli kienet jilab ma tifel ieħor u mietu 2. Ma stajċ nemmen li jien kelli nibatlu l-flus għal-funeral, ta' jien mux għal-funeral rrit nibatomlu l-flus, dik asmit li qalbi u tifel ta' 7 snin, tolqtu sajjetta. Ma jitwemnux daw l-affarijiet u ħatta bi kbira ħafna ġviri. Vera dispjaċini. Pero dejjem ngħid jien jew waqgħet xi stilla tajba għaliex insertajt li ovvjament il-Blessing għadni nsemmiha dejjem ħanibqa' nsemmiha. Imma insertajt li meta kont iż-Zambja wkoll kont mort ġosptar. Konna morna ġosptar kollha kemm aħna u nara mara vera mdejqa u kella qisu ħafna drapp imdawwar. What damn baby ġo fih. U saqsejta to have a baby. U daw fetħu il-gvern tal kien mdawwar u nara l-iktar baby tal-biża li qatrajt f'ħajti. Meta ngħidlek kien skanetru dat-tifel u jien ovvjament vera ħassat. U għattilom dat-tifel għandu problemi.
Għallu li ħaqlu li dat-tifel twilet ġimgħa ilu, il-mama tiegħu, di ma kienx il-mama, kienet it-sija. Il-mama tiegħu mietet waqt il-pregnancy b'infection. Please, please. B'infection li kien Malta ma kienx tmut. Imma ma m'għandhomx. Tantu ma foqra il-familja li m'għandhomx jitu ħiekol għax m'għandhomx breast milk. Daw. U probabli laqas flus biex jixtru ħalib. Xej. U x'kienu għedin? Tifel kien arwin mgezwer f'biċċa drab taqqas mhux nepiżu hekk. U kienu qed jituħ ilma bit-sokkor ja ħasra. Allura da kienet imut bil-ġuħ da t-tifel. U jiena għattilhom kemm imma da ħajmut. Għallu li within a few days he won't make it. Kien hemm ħadd minn seta' jgħinu. Kata l-isptar ikunu jixtiequ jgħinu. L-isptar diżastru ta' l-isptar jisek ġo stalla ta' żwiemel ta' ġifieri taħsibx li n-nurses m'għandhomx flus, n-nurses għax jaħdmu minn qalbu. U ma xi jrid dal-baby biex jgħix. Irid ħalib għal 6 months, u mbagħad forsi jibdew tuħx naqra ħaxix milli jtellaw. Kemm jiswa ħalib għal 6 months, u kalkulajna li jiġi €40. Ovvja dak il-ħin kien hemm jiena, kien hemm Robert, kien hemm Steph, għadna €40. Dontu għamlhom. U l-missjon somma rranġajna u ta' għamlhom. U dat tifel ex. Imma semmew orphan. Għax missieru Għalfejn isemmuhom daw. U il-papa tiegħu ħass li ġab seħta lill-familja. Il-baby. Il-baby għax mietet l-om. Għalfej semmuhom blessing orphan. U jiena ħidi ta' orphan ma flaħtix u dom nikkomplejnja ma ngħidlekx kemm. Anyway, da tifel issa huwa t-tifel li adottajt jiena u b'rispett għax jafu kemm kont inħobb il-blessing bidlulu ismu issa jismu blessing. U rejtni r-ritrat tiegħu kemm għandu żmien. Ħajlaq 7. Ħajlaq 7, God bless. Wiċċu naqra boċċu. Għax ifim nimbat nibatulu naqra żejjed taf kif fejn nistgħu. Fil-fatti da dejjem miraklu. Imma meta tqis li dat-tifel kieku ma mkonniex at the right time kien imut u bħalu hemm ħafna. Jiġifieri il-missju jqasmu l-ħalib. Il-missju tajx kemm salvaw tfal. Tati donation ta' €40, sin salvajt, ma di vera ta' mux qed nidrammatizza l-ħaġa, di vera ta' salvajt baby mill-li jmut. Ara kemm huma inkredibbli dawn in-nies. Jien nammirhom u n-nies li jaħdmu il-missju jiena fortunata li ntqajt ma' Robert u ma stajtx nitlaq u bqajt kemm jista' jkun nejn Robert u t-tim tiegħu full-timers, il-Monsinjur full-timers hemmhekk li l-ħin kollu jaraw se jagħmlu. Inkredibbli l-ħaġa. Jena l-missju hija familjalija. Jena qed ngħidlek wara li tkellimt miegħek mort id-darb qajt naħseb ħafna fik u għadd jekk m'għandix ċans ħanipprova nagħti. Inti għamilta. Immaġina nsibu mar persuna oħra. Tiġa sib ta' persuna oħra. Min persuna oħra diġà nkunu salvajna persuna oħra. Ara xi ġmielu. Xieġmil. U inti l-ħjar ħagġa tiegħu l-edukazzjoni. Għax inti l-edukazzjoni, aħna għalina l-edukazzjoni għal-Malti, il-Mats, l-Ingliż. Qed tieħi l-qasba biex jaqbad il-ħut. Eżatt. Huma jitalmu kif jgħixu, kif jistgħu jibnu l-karriera tagħhom, kif jistgħu jgħixu familja, kif jinħasslu, kif fimt kollox hemm l-affarijiet tagħhom x'jistgħu jagħmlu bħala komunità biex ikollhom l-ilma, biex ikollhom fimt inti aħna nagħmlu boreholes biex huma jagħmlu ikabru l-ħaxix fih. Allura jistgħu jieklu, huma bagħad iridu jibżgħu għall-affarijiet u jagħmluha ġifieri. Jagħmluha ftit ilu mort issa dak kif ġejt mill-Uganda. Mill-Uganda u ħassa morna fis-skola. Għada vera mwaqqa. L-ommijiet pruvaw jiġbru l-flus da m'għandhom xejta. Biex jagħmlu l-iskola tibnuha huma imma mhux sejlaħ impossibbli. Skola ta' 200 tifel u tifla għandhom toilet wieħed mel. Li jużaw il-komunità kollha. Jekk jaqbadhom toilet irdu joqogħdu fil-linja, hekk jaż, u m'għandhomx fejn jaħsu naqra jdejhom għax m'hemmx ilma. Allura jkollhom ħafna infections, imutu. Ma tistax ma tgħinhom xu. I mean aħna we're so lucky, you know. Irridu napprezzaw ta' kemm aħna fortunati. U d-differenza bejni u bej mara fl-Uganda
hija waħda, jien twilet Malta. Daqshekk. Iva. M'hemm xejn iktar. Jien twilet Malta. I am lucky. Ma napprezzawx biżejjed kemm aħna lucky li twilidna f'Malta. U jiena nixti li min qed jismana mhux biex jagħtu l-flus ta' dik affarijiet tagħhom. Le jiena Però kulħadd jaf l-affarijiet tiegħu. Li dak li jkun jekk qiegħed forsi f'sitwazzjoni fejn l-affarijiet mhux qegħdin eżatt kif iridumu. Diki, ejja napprezzaw. Apprezza naqra fejn Ejja qiegħed. napprezzaw dak li għandna. Jiena saqsejtek imminti minn dejjem kontek minn dejjem u you surprised me fir-risposta tiegħek għax għatlek dejjem hekk xtaqt tejn u inti għatli minn mindu kont żgħira, inti kont mur il-crash. Ija, kont imur il-crash, kont inġenninhom it-tfalta. Iġifieri ta' 14-15 kull weekend inti. Mela, kont imur il-crash. Ma' sorijiet nejnhom ma' tfal. U mbagħad fil-għaxija mur nisfel Lexus. Fuq il-box. U mbagħad fil-għadu mur ngħidulhom kif jisfnu. Il-running man it-tfal kollha jilagħbu. Però naħseb tkun daqsxejn fik ukoll. Però jiena n-nanna tiegħi dejjem hekk kalmetni wkoll. Lura u kienet tagħmilha wkoll il-familja tiegħi huma ftit nies li jgħinu. U naħseb kulħadd jista' jkun hekk ta' mhix xejn speċjali ta' di. Mhix xejn speċjali vera, ġifieri taħsibx li qed inħossni xi ħaġa speċjali għax kulħadd jagħti milli jista'. Fimti, jekk għandek il-ħin tagħti il-ħin, jekk għandek il-flus tagħti il-flus, jekk m'għandek assolutament xejn qartaj talba, kulħadd jagħti milli jista'. Imma immaġina kieku jien nar ta' sibt ċaħda m'għandix taqsam. Jien noqgħod San il-baħar u mmur nixtri. U d-xirija tiegħi li suppost iddum 5 minutes, iddum ġieli sija u nofsatej. U raġuni hi li hemmhekk hemm xi anzjani joqogħdu hemmhekk. U min jgħidlek bonġu, u min joffrilek hekk, u min hekk. Kieku taf kemm jagħmluni happy. Ma jagħmlu xejn, imma jitquli jgħidu li bonġu enx kif intu għarrajt jew qed mur u jien idhom tinġibilkom xi ħobża. Simple things. Il-fatt li daħquli, il-fatt li qalu li bonġu, li għamlu li ġurnata aħjar. Vera. They changed completely my day. Vera. Issa maġna kieku kulħadd jagħmel għadi. Vera. Mhux aħjar milli tkun fit-traffic u tibda toffendi n-nies, mhux aħjar tajlu kun imbierek isma' milli u titlaq. Saqajkom għajjenin, muġuwajn u jridu s-sirħan, mela ewan tamrita, il-post magħruf għal-kura tas-saqaj. Aħna nifmu l-importanza tas-saħħa tas-saqajn. Nofru suletti u żraben magħmula biex itukom is-sapport u l-komdità li jixirqilkom. Is-suletti tagħna huma magħmula b'esperjenza, professjonalità u teknoloġija biex takkomoda s-sieq propju tiegħek u tindirizza l-problema speċifika tiegħek. Mela ejja ħantejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna. Amrita għal saqajn b'saħħithom. Ħana ilbu naqra it-topic, mhux għax qed niddejjaq ta' ġifieri, ma inkun irrid inkellmek fuq ħafna. Tagħmel ħafna ġid, però inti għal żmien twil xi ftit snin ilu kien ikollok ħafna online bullying. Speċjalment l-irġiel. Kienu jibatulek memes, ritratti, ta' żrinċijiet. Eżatt. Jiena ftit wara li kelli lil Mek kont qed inkun ma niflaħx ħafna u ma setgħux isibu eżatti x'kelli. U wara xi 4 snin sabu li għandi thyroid li qiegħda vera hyper, qiegħda vera gravi, għandi Graves' disease. U batejt għax għat li nżilt 40 kilos. Batejt. Imma again ma kontx ingergerta. Fis-sens titgħallem u mur fejn mur nara fejn u t-toilet għax naflaħantella kuljum. Fil-fatt li anke tmur tisfen. Changing room kienet tkun viċin għax kont skużi mur intella u nbidder nerġa' nibqa' dejja nisfen. Wow. But it's all right. Imma ovvjament kassa thyroid ta' Graves' disease u kelli xejn komplikazzjonijiet ħarġu li għajnejja l-barra. U ovvja, issa jien minix l-iktar persona vanituża, thank God, għax Alla ħares kont vanituża għax iġġennek dil-ħaġa.
għalija normali li hija sintomu tal-affarijiet li kelli waħdi kbar mill-oħra l-ħin kollu jisni ċassata, jisni mistaġba. Ovvjament, kondi ġan naħdem fuq television, what do you do? This is my job. Nistax daqqa waħda ngħid daqshekk kan idher, kont nagħmel xeba make-up ta' biex nipprova nattihom, imma impossibbli tattihom. U niftakar l-ewwel waħda kien xi ħadd ħabiba tiegħi batet li filmat, qalt li ħanoqtlu lil da. Tefa' fuq YouTube għadhom hemmhekk ritratti tiegħi u ta' żrinċijiet. Lallu man, okej. Ija naqra krudili tipo, taf kif ma nafek, għalfet tamelek. Unbaddejt nirġivi xi messaġġi. U tiskanta, ħafna minnhom kienu jkunu ġuventuri orġiel, mhux nisa. Nisa kważi għadhom sissa kważi protective fuq, jien għandi vera nħobbhom nisa li jseguni vera. Oh my God, kemm jagħmlu li kuraġġ, imma l-irġiel hemm minnhom illi kemm joqogħdu jgħidu n-nisa kattivi. Jien daqs kemm rajt irġiel kattivi fajti ma rajtx nisa, bis-serjetà. U jibatuli pereżempju vera ta' ritratti vera. Mhux kollha ta' Le, imma jien qed naħseb bħalissa waqt li tisimha kummenti antipatki ġeneralment l-irġiel ikunu. U daw jibatuli ritratti ta' żrinċijiet. U kif ma tistħix tidher fuq il-television. Nistħi nidher fuq il-television, imma this is my job, suppost nagħmel. I mean, I don't have another job, I need money, taf kif. U kienet qed taffettwani. Però ma kont ngħid il-ħadd li qed taffettwani. Anzi, lil tal-familja kont ngħidilhom illi no, okay, mhux xorta, ħalluhom jgħidu, ħallu għalfet tinħarqu, ħalluhom jgħidu, ma tirrisponduhomx. Imma deep down kienet qed tikolni minn ġewwa. Tant li kont spiċċajt l-arrit inħares lej Mirja. Ġifieri li kien għalija kont inneħħi kull mera li għandna d-dar, kull mera li nista' nara. Jekk noħroġ kienu kulħadd jaħsibni qiegħda fuq xeba drogi, allura kulħadd jew jistaqsini għad drogi jew jiġi drogi. M'iniex qed nieħu xejn, ma kont ninduna l ħabbajnejja. Allura waqaf noħroġ, dak iż-żmien kont għadni nħobb clubbing barra wkoll. Dejt naqta minn ħafna affarijiet. Ma niftakar mbagħad darba minnhom kien hemm tifla u qalt li tifla b'innoċenza kbira ta' ġifieri mhux ma provax tkun kattiva. Qalt li listen, qalt li are you an alien? Okay, calm down, nafal xi xettajli, ovvja. Għattila, no, għattila ma human being, jena, għaltli, cause your eyes are like aliens' eyes. U ma tkellim xej, u niftakar mort id-dar, u hekk kont anka ngħidha, kważi qbad nirroda, u max tant għat biex qalti li tifla vera da gravi, tfal ma jikdbux taf kif, u ma qalti liġ biex tkun kattiva, qalti li B'innoċenza. B'innoċenza, u daqshekk jfrik daw tattara jew ħaneqaf minn kollox anke mit-television jew ħana x'se nagħmel għax ħaniġġennen ma nistax. Għax mal-ġurnata konna ħax b'innoċali tax-xemx, għadni dejjem b'innoċali tax-xemx, imma fuq television ma sarna b'innoċali tax-xemx. So bdejt infittex l-emmula u nistaqsi teżisti xi operation u hekk ħlif lill-familja ovvjament ma ngħidilhomx li għaddejja minn da kollu biex ma ninkwetahomx. Malta sibt li ssir l-operation imma Malta ma jagħmluhiex. Kombinazzjoni nintaqam ħabiba tiegħi Mariela Paċi kif kienet għadha kif tagħmel xi surgery qed ngħidha għax anke kienet għamlet fl-open u għattilha l kemm ġejt sabiħa kata għal jista' jkun. Is-surgeon tiegħek ma jagħmilx di l-operation u staqsietu għalla iva nagħmluha. Kombinazzjoni wkoll inserta li kien ġej Malta għal xi holiday surgeon. U staqsejta jekk tistax tagħmel li appuntament miegħu intelfu naqra minn holiday. Ma when you're desperate. U miskina rranġat li biex nintaqa' miegħu nalla kieneti. U mort għalli li nagħmililek l-operation. U dak kien it-tlieta. Għatlu meta? Għalli l-ħadd titkun Turkija. Għatlu ġejja.
Rix minnem, bukjajt flight dak il-ħin wahdi, rittumur wahdi. Wahdek, eħewx, wahdek. Jina persona independenti ħafna, għat rrit nirkupra wahdi minna. Operazzjoni Għaxu bata tissa bħal l-ħana di, mela ħana mela waħdek. mihri u koll, għax kelli bump u minnu wahda kont ksirtu xi 3 darbiet il-mihri. Storja oħra dik. Storja oħra. U ma skonċ nieħu nifs minn wahda, allura might as well. U l-ħadd kont it-Turkija. Wahdek? Wahdi, it was okay. Kif? Lejna, Because ja, aħjar mandiċ hekk. il-gazza, ġifiri kammun namel l-operation, mandiċ il-gazza immur wahdi. Imma Kull ngħidlek ritmi aħjar nieħu waħda ħsiebi. għax jekk ikolli nismija jien ħossni rrid inkellimhom inħossni rrid narekku mhix okay, you know, kada waħdi jisni m'għandi responsabilità ta' ħadd nista' norqod fix irrid, nisri fix Ma irrid. dakkax il-karattru tijak ta' Jien naqra indipendenti. No, you want to carry everyone. Inti trid tuħu ħsib, inti tip ta' persuna. Into right, Jista' xi jkun għandi kultant naqrek ukoll. ikun hemm sitwazzjonijiet fejn jekk jiena nitla għall-operation int ħsibi. U nipretendix li xagħti uħsibi, mhux għax m'għandix min uħsibi. ċerta li għandek. Il Il-karattru tijak. Però anke hemmhekk storja oħra ġifieri dejjem l-istejjer għax jiena biex ma noqgħodx ninkwieta lin-nies. Maċċil kulħadd li ħanitla l-operation, ħanitla nagħmel l-operation. Il-familja tiegħek ma ttilhomx. Il-familja mhux dwejn u mek kienu jafu. Eżatt, imma. Pereżempju, ma maċċ lil kulħadd taf kif. U sakemm kont hemmhekk għamilt l-operation u inti titlef l-alignment. Allura inti tagħmel xi 4 tim tħares dritt u vera antipatka l-ħaġa, sax tħares l-isfel, sax tħares fil-ġemp. Allora anka biex timxi, ekkem tarġa ma rajtiex, jew jaxlu kuma, taf kif. U tlajt wahdek. Ma vera ħadu ksibi, le, vera ħadu ksibi. Isma ħanajdek 4 tim wara konta tindur ġo Turkija. Knowing me, but anyway. Ħafna ħbib probabli, ġodda. Eżatt, ovvja, għadni ħbib tawm sissa. Anyway, buċċi daqsek, ovvjament. Imma, ċempi li ġurnalist Malti, musson qotnajt minu. U jina kont xi ġimatej wara li ħaninżel minn hemm, kelli nippreżenta show kbira għawdex u di show ġiet cancel li jiena laqas biss ma kont naf li ġiet cancel di show. U ta' ċempilli, għalli isma' għalli xi tgħidli fuq dan ix-show li ġi cancelled. U jien iżda mhux ħabib tiegħi, nafu bħala ġurnalist. Għajna tlu minni laqas naf li ġiet cancelled, għatlu però biex ngħidlek il-verità ma kontx qed nirrispondi l-mobile, għatlu xadda Turkija, għatlu ma tajtx każ, għatlu sa fil-każ jekk tit il-kummenti tiegħi ngħidhomlok meta ninżel Malta. Għalli qiegħda holiday, ħadimni kien jaf. Għalli qiegħda holiday, għatlu ġejt nagħmel xi operations, ma rajt imma x'għamilt, għatlu mhux affarijiet kbar. L-għada il-mobile ma jieqafx. U tinsiex ma stajx nara sew. Għara bdejt nġib il-nurses, tistataj, u kolla, are you okay? What are you doing? Man, tal-familja, ħbib close tija, I'm like, oh my God, dak kif sar jafu. Ġis surgeon għalli jisma li inti taf li fuq portal tellaw li għada Turkija tamel operations. Bis-serjeta. Għax dak iż-żmien kienet ħaġa rari li jitilgħu it-Turkija jagħmlu opera. Da prova jċappasni li għax ma fdajx il-Malta, mentri mhux ma fdajx il-Maltin, il-Maltin ma kinux Malta ma kienx issir. U insomma rebu sħiħ ta' telefonati u ġennewni naħseb li kienet vera unprofessional b'mod enormi li inti tagħmel xi ħaġa hekk. Għall-inqas għajdli jisma' importanti noħroġ hawn ngħidlek. Apparti il-fatt li tinkwieta lin-nies. Għax jien inkwetajt in-nies, dik mhux li saru jafu. Meta ġejt lura. Ovvja u kullħat beda jistaqsini u hekk għax alla jbirek kemm tiġri meta tkun xi ħaġa hekk, jisab daqqa waħda tiġri ħafna l-kelma. U konna ħna bdew xarabank, konna ħamlu fuq plastic surgery u cosmetic surgery u Peppe qalli tiġi u tajt kollox. But you know what? Flok joqogħdu bil-gossip u rumors. I tell my story. U mortem, whilst telling my story, date night, oh my God, min jaf kem ħajkun għamilla lu kem tħossa maretta mela ma xtitt tidersa biha, bla bla bla. When all I wanted, mux li nidersa biha, jena qatt ma ħankun mara sabiħa, mel, I know that. Imma dik hija l-verità. Le, ma naqbilx. Imma le, jena nara realtà. Jena just trid nider normali. Ma rridx nider bajni akbar. Dik li rrid jien. Allora, waqt xarabank ta' finti, xarabank enormi. Għetnajt l-istoria tiegħi għetnajt maċna l-mobile għax min jafx kemm hawn min qed jibatli. Mort id-dar niftaħ u nsib ruxmata ta'
nies jinkoraġġuni, which was overwhelming, li n-nies vera bekjawni, imma wkoll sibt ħafna nies li madof kienu għaddejjin mill-istess ħaġa tiegħi. And it broke my heart. Għax naf minn xi għaddew. I felt them u vera. Ma entom ukoll normalizzajt. Entom, hemm immarant is-surgeon tiegħi tkellimna wkoll ma' xi nies minn Malta mill-Health Department bla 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 u tengod illum min ikun vera gravi qed jibgħatu ħanka jħallaslu l-gvern għax mhux kulħadd jista' jaffordja wkoll jagħmilha. U għadhom sal-lum jibgħatu lin-nies u nħoss għalihom għax naf kemm jibsa illi tkun f'dik is-sitwazzjoni ma tista' qatt tagħti għajnejk. N-nies ħajħarsu lejk. You're weird. M'hemmx kelma oħra. Għandek look weird. Imma għall-inqas forsi jekk qed jarana xi ħadd ngħidlu jagħmel kuraġġ, it will get better eventually. Maybe not normal. You have to face reality. Jiena għajnejha ma ġewlix normali, ġewli aħjar. But you have to face reality. Imma mbagħad in-naħa l-oħra nispera li ħadd nispera li jinbiss lajt il-bullying għax naħdem fuq television, nispera li ħadd qatt ma jmur fuq dan nies jgħidilhom xi ħaġa ma tistax timmaġina d-batija li tkun għaddejja minnha. Biss laqas persuna li tidher kompletament normali ma tkun taf qatt minn xi għaddejja. Definitely. Aħseb wara qed taqbad ma' xi ħadd. Inti għandek xi ħaġa li ma tistax tirranġa. Mhux hekk. Xarek jekk bjadlek u tittisbaw jien nafek di hopeless tħossok ma tista' tagħmel xejn. Ma tista' tagħmel xejn. Imma it's okay. Parti mill-ħajja tiegħi wkoll li u ent in-nies ukoll kien hemm ħafna li jagħmlu, kien hemm ħafna marru tajjeb, I'm very glad, ħafna minnhom baqgħu ħbib tiegħi li llum għandhom għajnejhom vera sbieħ. Vera. U nerġgħu ngħidu wara kemm trid tapprezza. We go back. Ara kemm trid dejjem tapprezza. Kieku ma kienx Mariella li laqatni. Dejjem pay it forward. Yes, it's true. Rajnik fl-aħħar. Naf biex ġejja. Wara snin ta' Angie imqabda ma' telefon tistenna dik it-telefonata. Wara snin ta' prattikar ta' kif ħadd ippreżenta fl-aħħar ippreżentat il-Eurovision. Fl-aħħar. Brava, u kon vera brava. Oh, thank you. Imma ħanejlek, di vera tad-daħ. Jien meta kont żgħira, jiena kont fan tal-Eurovision. Kont immur naraħda dar-Mediterran kien għadu bil-orkestra, insomma. U dejjem ngħid kemm nippreżenta, dejjem ngħidha. U bad meta kont qed ma' Peter Carbonaro kon nagħmlu rehearsals. Tax se nagħmlu meta nippreżentaw l-Eurovision. This was our thing. Ġifieri xi darbek x'għatrid jgħidilna nirrappreżenta ma' Peter Carbonaro. Yes. Lesti, diġà rehearsed. Imma insomma. Però qed f'dak li naħseb li kien il-peak tiegħi bħala għandek 35, whatever. Now is the right time. Għandi biżiet esperienza, xċet l-esperienza. It's a tough job, ġifiri, it's very tough. Askon nobsor li daqsek tough. Inti għat tamel l-ikbar show ta' Malta. And trust me, the pressure is there. Imma, meta ma qalulix 33, 34, 35, 36, 37, 38 years old, isma sa' musajdu li jissa. N-nis li ma jridunix, għandhom kull dritt li ma noġobomx, I'm fine with that, nipretendix noġob il-kulħat, u dajt qalbi. Għat merġajt sannej telefonata. Dejjem, ħana mill-ek ċarata, dejjem kont kontent għal min jenażel. Muxek, u ġifiri untu għam il-support tijaj, għax palma tfissera lija, tfissera ħafna nis, ġifiri, it's something, it's nice for your career. Pero ma tajt qalbi, għad ma ċempluli. Totally tajt qalbi, għaddaqsek, mus sena għamila. Is-sena l-oħra f'Diċembru, lejla ħarta Diċembru, ċempilli Dr. Mark Sammut, il-chairman, tara xinqala da, speċi, kien xisib tjoħat. Għattin għalalu xaħġa bil-fors biex għati ċempi. Għatlu għallu, Mark, għallu. Għalli jisma għalli, għattin ċempilek biex t-prezenta l-Eurovision, għam like, vera ma s-sennejtix, tant kont tajt qalbi. Għam like, okay, tista' tini dati, please, ħana li ma nkunx l-Uganda, tani dati,
dak li ċekaj. Okay, thank you. U tajt. Mort fuq Dwayne, għatlu għana prezenta li Eurovision ta' għati prezenta li fl-axħar ċempil mi għatlu mi għani prezenta għana għamlej isa is it happening ta' fada jkollok kolma li taf li tant kulilek u tant kont tajt qalbi imma mbaċi u mej wara bdin oh my god ċamilt bidejja oh my god jina tajba biżed biex namela di jina am I too old, am I too this, am I too this? U għamilti li ma norqoċ inkwetata. Imma insomma, ovvjament, kienet esperienza vera sabiħa. Bla udjenza u kol iktar diffiċli. Ara, ħanajdlek il-verita. Mela ħanibda billi ngħidlek li jiena kont naf mill-ewwel li bla udjenza. Badajtu kien as a challenge għax inti tifhimni, inti preżenter pali taf illi l-udjenza tgħinek. Jiena dejjem nagħmel programmi b'udjenza, jiġifieri jekk għandi ħadd lik kien ikolli 180 persuni jekk għamiltu wejja għandi 6 ma xort għandi udjenza, xort għandi minni ċab għandi kompli miegħek. So jtu kien as a challenge, kont naf li nies ħajgergru minn udjenza, imma you take it as a challenge. Jina naħseb li dan kien festival illi għamel revoluzzjoni fil-festival ta' Malta. Fis-sens ta' l-idea tal-music videos inkredibli, eccellenti, li kull kantanti, 12 finalist, il-PBS ton fondi biex jagħmlu music video u l-lum li għadda l-festival kulħadd jgħadu għat jippromotja. Eccellenti. Incredibli, vera dea tajba. L-idea li għamlu il-music camp, daw għamlu music camp fej kulħadd seta jidħol għalih bi producers Maltin barranin, they share experiences, titalmu kif tikteb id-diska, kif għandek tagħmel il-kliem, inaqdu gruppi per eżempju 4 inaqdu hemmhekk. Gratitude kitbet is-song waqt il-camp. I mean, eccellenti u nixtieq li dal-camp jibda jsir għal atturi, għal presenters, għal ħafna affarijiet oħra. Jekk kien hemm ħaġa, kien festival fair, ħafna, ħadd ma kien jaf minn ħajirbaħ, Sara ħaqqa li tirbaħ, kulħadd ikollu l-preferuti tiegħu biex niftehmu jien pereżempju ġbitni ħafna pereżempju ta' issa nista' ngħid ta' Mad Black. Vera taġobni, imma ma nistax ngħid li Sara ma kienx brava. Kien festival fair ħafna biss ngħidlek naqra sigriet, jiena war nofsinhar tlabt l-ismijiet tal-ġurija biex jekk ikun hemm xi isem li ma nafx ngħidu sew inkun ċerta, u qalu le, l-ismijiet tal-ġurija inkitbu fit-teleprompter tagħna meta l-ġurija kienu diġà msakrin fil-kamera. Oh, wow. Jiġifieri nista' impressjonanti kemm kien fair dal-festival. Kien hemm xi ħaġa nieqsa iva, bi kbir, l-udjenza. Bi kbir, mumkin ngħidu le. Imma u ta' din ngħid proset il-Mark Sammut, il-chairman, sema mill-ewwel li jisma' in-nies iridu l-udjenza. Għal, okay, mela, ħaninvestu. Dis-sena diġà frankaw ħafna, investew ħafna ħaġa tajba ħafna, għaliex flok krew ċertu affarijiet, xtraw ċertu għalib għaw jintużaw għal-dejjem. Jew għal-ħafna żmien. Melissa the next step hija ħanirranġaw biex darbohra jkollna udjenza. U nerġgħu ninvestu għall-udjenza. So, kien hemm sena minn l-udjenza, dis-sena tkun bl-udjenza. Sena oħra hopefully tkun bl-udjenza. So, ma nafx xejn ħażin, naħseb illi u inti, you had one of the toughest jobs, għax inti kellek u l-Eurovision bla udjenza. Għax nibqa' niftakara. Vera tibqa' tiftakara u kulħadd ra l-video ta' Mick ġej bil-fjuri kemm ħelu. Kont vera tens ma' ħafna kienet ċaġa it-tension hija hemm, u tinsiex u inkollu bla udjenza ma tafx x'qed tmur tajjeb jew għax tmur ħażin jew għax jisek m'għandekx il-feedback, m'għandekx l-enerġija, l-urenti għandek kamera u tibda tajt sajra tajjeb jiena. L-ħin kollu. Imma tengod ma' Karlo Qbilt, ma' Jamie, kien hemm Dorian is-Sibt, kien hemm Tim Lawrence, Gordon tal-Ġen, il-kru vera. Għax forsi ħafna nisma jindunawx ukoll, għax di tkellimnija ma tantx baqanna ħin. Imma di tkellimnija għana u inti li għatlek ġieli taħseb li tiltaqa' ma' nies anki forsi nista' madwarek li l-ġob tagħna qisu laqqas jarawh ġob ta' vera. Jintex kemm jistaqsuni x'tagħmel please. X'tagħmel? Isek kulħadd jaħseb li għax inti presenter fuq television. Dik u hemm ħaġa oħra li ddejjaqni. Meta nisma' mhux fuq ibis.
issa your time is up. Mela, ħanitkellem fuq. Dejjem l-istess nies. Jiena għandi 48. Tista' timmaġina mmur fuq tabib, nurse, allima, avukat, whatever. U tajdu. Segretarja, u ngħidis ma' għandek 48. Time is up. Issa hu paċenzja. We need new faces. Barra xan new faces. New faces. Ki xogħli għandi bżonn il-paga jiena ma nistax. Vera. Nieqaf, issa daw li gergrek irritun il-paga. Ejja, Mhux problema. naċċettawha. Ta' nieqaf imbagħad. Imma mhux tiegħi biss, għax jien Vera. għandi responsabilità wkoll ta' tim. Jekk jiena nieqaf. Parti mill-wi media ma' min jiena naħdem. it-tim tiegħi, il-producers, l-editors, jieqfu wkoll ta' u daw kollha żgħażagħ biex niftehmu. Mhux hekk. Però hemm soluzzjoni illi għandna nieħdu u naħseb illi din għall-inqas jien nagħmilha u tallimt anke minn Peppi jagħmilha ħafna. Illi hija illi mhux ngħidu ejja naraw naqbdu nqaċtu il-minilu fuq it-television. By the way, Italjani jaduraw minn ikun ilu fuq il-television, imma ħna rridu nkunu kollox pat-Taljani sa fej jaqblinna. Sewa. Imma, dawk li ilhom fuq il-television għandhom jgħinu bil-programmi tagħhom biex niskopru talenti differenti. Per eżempju, jiena bħalissa għandi l-Mendi Ryan u l-Ġino li qegħdin fuqejja jippreżentaw il-partijiet tagħhom u dejjem qed jimprovjaw. Jien ġi noħroġ ma' Mendi u jarfu lilha u mhux lili tgħix kemm nieħu pjaċir. They love her, she is amazing. Straordinarja dit-tifla Mendi, apparti li brava bħala producer. Sa sena l-oħra kelli lil Jurgen li llum qed jagħmel programm tiegħu and I'm so glad. Brava. Maħna telaw ħafna. Jekk naraw Xarabank huwa apparti li jiddispjaċini li Xarabank madux hemmhekk, mela mhux jiddispjaċini għalija ħafna ħjar. Għax ħafna iktar relaxed. Imma naħseb li programm ta' bħal Xarabank huwa vera b'saħħtu. Imma taf kemm ħarġu nies minn Xarabank. Iva. Dejjem ngħidu Peppi Azzoppardi. Taf kemm ħarġu nies minn Xarabank. Taf kemm ħarġu talenti li kieku ma kienx hemm Xarabank ma kienux ikonna daw il-presenters li qegħdin hemm. Għandek Mark Lawrence, Rachel, Abigail, Mallija, Evelyn, Zalibara Rosa, jiena, Andrea. Jekk nibqgħu sejrin. Michel Muscat, il-mara tal-ex Prim Ministru kienet ma' Xarabank ukoll. Tant ħarġu nies, dal-aħħar wieħed li ħareġ spettakolari u Mark Lawrence. Mela. Fil-Eurovision, tajla terġaq li fuq Eurovision, dik hija xi ħaġa sabiħa ħafna li ġrat ukoll. Għaliex konna jienu Carlo Vera li għandna ċertu esperjenza għandna fit-television ma kien hemm Jamie magħna. Iva. Superstar. Jamie huwa is-superstar tal-futur. Imma mhux qbattu tajtu Eurovision waħdu, miskin il-lallu taf xi pressure. Imma Jamie bil-mod il-mod issa jibda jaqbatu. Fimt? Iġviri inti naħseb li tibda d-daħħal u tijom l-esperienza u tal-limum u tara l-filmati taħum irranġa hemm, għamelek, ibdelem, palma għamlu lili, palma għamlu lilek. Eżatt. Titallem, ittijom l-opportunità biex jikbru, ma mux tqaċċat. Pero aħna għadba għanna biex jekk Alla jrid biex noħorġu għal-pensjoni. Jena tandi l-lon xinħallas. Ġifiri. Baqa lifti. And the familja, and kif qed ngħidu, this is our job. It's our job. And it's a tough job. It's a tough job. It's very stressful. We love it, but it's very stressful. Vera. Għadda l-ħin taf kemm xtaqt infaxfax miegħek iktar. Però għadda l-ħin bħal dejjem u vera nixtieq ngħidlek grazzi. Għax kif ngħidina permezz tal-podcast mhux insir naf lilek jien aħjar, imma anke nista' d-dar isiru jafuk aħjar, isiru jafu n-nies aħjar. Xi kultant jaraw presenter, jaraw dik il-faċċata u ma jkunux jafu x'hemm hekk behind the presenter. Jiena minnaw għandi għalik fuiha Tantoria Banderas jisimha The Icon, grazzi. Icon palek. Palek u kollu. Min taġ. Banderas ver nifanzjaħ by the way. Ma tantx fiex ma tiffanzjaħ. U għandi wkoll naqram bit tajjeb minant Attard & Co. Lejda. Thank you very much. Lejda ħampoġġi. Dan nistgħu nintaqgħu il-girls. Iva. U għan nistad-dar li għedin jarawna u koll 10% discount jek tużaw il-kupon kellimni. Mela, għanna date ġifiri aħna? Jena meta trid. Għanna date. It's always fun to be with you. Always. Likewise. Thank you, Mel. Grazzi ħafna, Angie. U qabel ma nagħlaq nixtieq nirringrazzja lill-sponsors personali tiegħi, lil Hair by Ellison, lil Gabi għal makeup, lil Luxonas għas-set.
U naħseb da, u Morgan għal-libsa. Grazzi. Għadkom kif segwejtu kellimni, il-podcast ta' gwida li jumiġjub lilkom minn Mercedes-Benz Malta, La Molisana, Amrita Foot Care and Wellness Center,